Mal-fenomenu tal-immigrazzjoni minn Malta, pajjiżna ma rax biss lil uliedu tilqa' barra mill-pajjiż, imma raw ukoll diversi aspetti kulturali esportati lil minn xtutna. L-emigranti Maltin li sabu rwieħhom l-Eġittu għażlu li jżommu l-kultura tagħhom ħajja permezz tal-pubblikazzjoni ta' qatt ta' gazzetti bil-sinna. L-etmem is-seklu 19 hemm dokumentat li madwar il-Mediterran kien hemm madwar 50,000 Malti u Maltija li fil-biċċa kbira tagħhom dawn kienu tissibhom l-aktar Tripli, l-Arġilija, Tunis u l-Eġittu. U fil-fatt tant kien hemm Maltin li saru residenti l-Eġittu li bdew joħorġu ġurnali jew minn Malta indirizzati lilhom jew joħorġu ġurnali jew gazzetti li jindirizzaw lill komunità tal-Eġittu stess. Il-ġurnali li bdew joħorġu mill-Maltin għal-Maltin nistgħu nseħħulhom kien iffokkat fuq dawk li kienu joħorġu mill-komunità li tgħix fil-Eġittu indirizzati għal min qed jgħix hemmhekk. Kienu tant li kelli nifoka biss fuq dawk tal-Eġittu għax bejnietom u ħaristu kolli xi ħaġa li kienet toħroġ Tunis kien hemm mal-14 ġurnal matul il-perjodu fuq medda ta' żmien ta' 70 sena. Dawn in-nies kienu jagħtu importanza lill-letteratura Maltija, fosthom nisibu pereżempju poeżija jisimha Boats ta' Dunkarm, pubblikata fuq mill-ġurnali msemmija. Poeżija oħra li diret popolari ħafna mal-editur ta' gazzetta minnhom kienet Il-Bandira Maltija miktuba minn George Pizzani li tant oġbitu lil dan l-editur li xtaq li il-Maltin tal-komunità fl-Eġittu jalmu lil uliedhom. Dawn in-nies bħal kull emigrant ieħor mingħajr ma jridu l-identità tagħhom tkun iffurmat ruħha fil-pajjiż minn fejn tilqu u allura jkollhom ċerta għoża għal dik l-identità. Però mill-qari li għamilt dwar tal-ittri tagħhom u l-gazzetti kien hemm anke elementi jew oġġezzjonijiet li xi Maltin kienu jistħu jqulu li huma Maltin. U allura jinħolqu dawn l-argumenti favur jew kontra l-isem Malti. Bil-1980 u l-1934 għaw Malta saħħet il-kwistjoni tal-lingwa. U daw il-Maltin li kienu qegħdin jgħixu li ġol l-Eġittu ġarrewa magħhom u ħadet fosthom. Bid-differenza li flok ma biex ngħidu hekk kienu qas taqbil ta' bejniethom kien lokali, ġarrew magħhom hemmhekk u essenzjalment ma kienx daqshekk taħtieġ għalihom li jżommu l-isem Malti, ħlief li kienu marbuta mal-identità tagħhom li tant kienu jgħożżu uħud minnhom. Issa jidher li kien hemm dawk li kienu favur l-isem Malti u kull ma jirrappreżenta u dawk li kienu kontra l-isem Malti jekk mhux kontri ħalli inqas kienu jew indifferenti imma jidher li kienu anke ostili għalih għaliex bħalma kien hawn Malta waqt il-kwistjoni tal-lingwa issib anke artikli fejn pereżempju Malti ta' Malta għax kienu jikbu anke bin-nom de plum, ħafna mill-kontributur li kienu jikbu, u għaliex in-nom de plum. Milli jidher kien hemm anke ċertu biża jew inkella preokkupazzjoni li ma jurux isimhom il-kontributuri fil-gazzetti, u qed għandu jifhem għax kienu jibżgħu minn ċerti riperkussjonijiet jew retribuzzjonijiet minħabba l-kontenut tal-kilbiet tagħhom. Kien hemm ċertu Malti ta' Malta li jidher li żar l-Eġittu li jikteb f'artiklu minn tiegħu li qabel traq lejn l-Eġittu qalulu hemmhekk se tħossok isek f'pajjiżek minħabba li l-komunità tal-Maltin kienet kbira ħafna. Imma juri d-diżappunt tiegħu fl-artiklu li jikteb għax jgħid li ma kienx il-każ sab ħafna Maltin li ma jużawx il-Malti jew għax il-ġenituri tagħhom ma ddewwolhomx jew inkella għax ma talmuhx jew ma rridux jużawh. Il-gazzetti jġibu kemm xogħlijiet ippubblikati f'Malta, kif semmejt diġà xogħlijiet ta' Dunkarm, ta' George Pizzani, hemm kitba ta' Giuseppe Kuti, u min-naħa tagħhom anke insibu poeżiji li kienu ta' xeħta romantika fejn jigglorifikaw l-istorja ta' Malta. Essenzjalment huma estensjoni ta' dak li qed jiġri f'Malta, bid-differenza li l-kuntest kien wieħed barrani u li l-Maltin favur il-Malti kienu jiggranfaw aktar ma' dak li hu tagħhom
jew li ħalu magħhom minn pajjiżhom minn Malta, waqt li oħrajn ridu forsi anke jnessu il-fatt li kienu Maltin u li ġejjin minn Malta, anke minħabba l-qrubija tal-isem Malti mal-isem Arbi, l-isem tal-post. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.